It-tfal sa 16 sena li jibbatu mid-Dijabete tip wieħed se jkunu qed jingħataw peċis b'xejn sabiex ikun hemm monitoraġġ fuq il-livell tat-zokkor tagħhom 24 siegħa kuljum. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne fejn spjega li f'Malta għawdex bħalissa madwar 160 tifel u tifla b'dan it-tip ta' dijabete. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-Konsulent Pedjatriku Dr John Torpiano spjega li dawn il-peċis jitwaħħlu fuq li jew iż-żaqq. Din l-informazzjoni tkun tista' tiġi trasmessa lejn il-ġenituri li jistgħu jkunu qegħdin il-bogħod ħafna u ħatkun trasmessa lejn call center li jkunu qed jimmonitorjaw il-livell tat-zokkor ta' dak li jkun 24 siegħa kuljum. Jekk ikun hemm li t-zokkor qed jola jew qed jitbaxxa mod ta' periklu, ħajkun hemm alert system li jkun jistgħu jafża l dak li jkun x'għandu jagħmel. Permezz ta' dan is-servizz ġdid dawn il-pazjenti m'għandhomx għalfejn joqogħdu jittaqbu aktar f'subajhom biex jaqraw il-livell tat-zokkor. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearne ħabbar li servizz ta' dan it-tip huwa tal-ewwel xorta tiegħu fid-dinja. Ħankun prattikament l-ewwel pajjiż fid-dinja fejn is-sistema kollha tkun qiegħda tkopri popolazzjoni sieħa. Ġifieri hemm bliet jew sptarijiet li jużawha għal pazjenti tagħhom, imma li hemm pajjiż kollu Malta huwa l-ewwel darba. Apparti id-diabete, eventwalment din nkunu nistgħu nistenduha għal mart tal-qalb, nistgħu nistenduha għal mart tal-pulmun u anke l-kundizzjonijiet oħrajn illi jfisser illi aħna dejjem nkunu qegħdin nagħtu servizz iżjed viċin in-nies. Iċ-ċentru fejn ser jiġi ssorveljat il-livell tat-zokkor se jkun immexxi minn infermiera u professjonisti apposta u jekk jagħti l-każ li l-livell tat-zokkor ikun anke baxx jew għoli ħafna tista' anke tintbagħat ambulanza fuq il-post.